Dejjem kellu problemi ta' ansjetà, imma kien biss waqt l-istudji tiegħu għall-Masters fl-Olanda li fhem x'kienet ir-raġuni għaliex kien jagħmel l-affarijiet xi ftit differenti minn sħabu. Fil-ħajja adulta tiegħu, Alistair, li mbagħad gradwa ta' avukat, skopra li huwa awtistiku. Meta mbagħad tispiċċa tant ma tlaħħax li tasal f'punt ta' breakdown u tinduna li mhux qed tifhem il-metodu, minn x'imkien ġejjed li ħaġa, jiena dejjem kont inħoss li forsi l-affarijiet nagħmluhom b'mod differenti, din jiena nara b'mod differenti, però hemmhekk meta kont l-Olanda għall-Masters tiegħi kienu bdew jifsu li għajnejja u qalu li ħaġa li jisimha Asperger syndrome. Spjega li għall-ewwel kien xokk xi ħaġa li kellu jaffaċċja qalbqija ta' ħajtu. Però x'differenza ġġib f'ħajtek din ir-realtà? Tiżviluppa mod differenti minn nies oħra, dak li lulhom developmental delays, u f'ċerti oqsma, u f'ċerti oqsma oħra tiżviluppa b'mod iktar fast minn nies oħra. Però mbagħad inti trid tara x'inhu huma l-strengths tiegħek u tħaddimhom aħjar u challenges li għandek kif se telibhom. Jiena naf pereżempju jekk intfajt fuq biċċa xogħol x'ismu I can hyperfocus, jgħidu jiġifieri jiena intfajt hemmhekk, nista' nagħmel riċerka fid-dettall u noħroġ biċċa xogħol veru tajba. Mill-arfien Alistair għadda l-attiviżmu. Fejn qed jaħdem fit-tfassil tal-politika għal persuni b'disabilità. Sostna li d-disabilità tinħoloq ħafna mill-fatt li s-soċjetà ma tagħmilx dinja ta' madwar aċċessibbli, bħalmeta persuna f'wheelchair issib turġien u mhux rampi. Jekk qegħdin ma nafx marru bank ħanuċ ħaġa u inti x'ismu dana tant hemm geġuġija, tant hemm kuluri, tant qiegħed imqassam b'mod li inti ma tistax tifoka hemmhekk. Kollok dak li għedlu sensory overload, inti jismu forse tinqat iktar. Mentri inti jekk post ikun aċċessibbli mod sensoriali, persuna f'frexxa tal-awtiżmu, inti dak għad tkun tista' dak li post. Sostna li s-soċjetà trid tkun marfa aħjar dwar dawn id-diżabilitajiet. Bekk dawn il-persuni ikunu inklużi f'kull saf tas-soċjetà permezz ta' ambjent fiżiku u soċjali li jaqd il-bżonnijiet tagħhom, bħal klassijiet mingħajr geġwiġija ta' linji u kuluri. Alistair tagħna l-eżempju wkoll ta' sensory rooms fejn persuna tkun tista' tikkalma mill-ħafna stimoli li jkun hemm. Saħaq li persuni b'diżabilità għandhom ħafna potenzjal li mhux sfruttat, għax ħafna drabi inħarsu lejn id-diżabilità tal-persuni flok insibu u nsaħħu l-abbiltajiet. Imma persuna se tinżamm lura jekk is-soċjetà se tżomm lura jekk istess se toqgħod lura għalhekk hemm bżonn dal-empowerment biex aħna daw il-barriers kemm għan-nies in ġenerali u kemm persuni fil-fixxa tal-awtiżmu nkisruhom. Hidmietu issa li f'politika nazzjonali jaqgħad l-aħjar prattiċi minn madwar id-dinja biex dawn jintużaw bl-aqwa mod f'pajjiżna. Tenna wkoll il-Kunsill tal-Awtiżmu li se jitwaqqaf is-sena d-dieħla se jfassal politika nazzjonali biex dawn il-persuni jingħataw iktar saħħa biex jaħdmu fuq l-abbiltajiet tagħhom u jkunu parti integrali mis-soċjetà. Soċjetà li trid tkun lesta taċċetta u tinkludi lil dawn il-persuni. Ix-xewqa ta' Alistair kemm mill-esperjenza personali immanke bħala attivist. Ili jara persuni b'diżabilità ma jaqtawx qalbhom u jirnexxu. Inti fl-aħħar mill-aħħar, veru, sikhom dawk il-challenges u ma taqtawx qalbkom. Alla volja l-tfal tagħkom jew intom tagħmlu affer b'mod differenti, m'hemmx għalfejn. Tibżaw, ifhem, you take a stand, l-affarijiet mhux se jkunu faċli, però huma ħafna ħjar milli jkunu snin ilu u x'ismu. Sakemm in-nies ma jiġux li bdew jagħmlu xi ħaġa, xejn mhux se jinbidel. Jiġifieri bidla bidel change you want to see kif jgħidu.